fil-Vangelo tal-lum. Aħna spiss nimmeditaw imma Kristu minnu għalija. Kif qed ngħix il-ħajja tiegħi bħala Nisrani. Din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija tal-Ħadd hawnhekk f'Kamuna nistgħu nikkonsidraw bħala teżor għax Kristu permezz tal-Knisja jkellimna bħala dixxipli tiegħu u jagħtina lilu nnifsu fit-tqarbina mqatta bħala ikel tal-ħajja u jiffurmana bħala komunità Kristjana. Għal ħafna minnna li niċċelebraw il-Qudisa hawn fil-kappella kull nhar ta' Sibt, nistgħu nissejħu dik il-komunità bib il-baħar fil-mulej tagħna. Aktar ma nfittxu lil Ġesu, aktar insiru nafu minn aħna. Ejjew inħallu l-Ispirtu ta' Alla jħabbibna miegħu u bejnietna. Ejjew nitfa' il-Grazzi li kant numru wieħed sitt teżor. Lima jintelġ
Grazzi li l-isqof għamil l-ewwel parti tal-beri ma kellu l-bini oħra ma taċaħarija u għandna magħna se mexxi din l-Ewkaristija Father Gordon Refolon ta' fuq il-kappellan tal-Gżira. Grazzi li ġejt Father hawnhekk ta' sammana din ir-realtà li ngħixu. It-tnej li aħna kapitali ta' Gżira, inti ta' Gżira ta' Kemuna, u jina ta' Gżira ta' Malta, ma' mux Malta kollha ta' biċċa żgħira. Mill-qalb ingrazzjat Don Giuseppe tal-istedina u pjaċir tiegħi li qed hawnhekk foskom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. U l-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U tinxieq il-Qudiesa nofrija għal Don Giuseppe, għal Salvu, jaċaw li jiex hawnhekk fuq din il-Gżira, għalikom il-koll li tiġu hawnhekk li qegħdin hawnhekk il-lejla għal din il-festa din Qudiesa sabiħa. Jalla l-Lontana Marija tkun xempju għalina ta' kif irridu ngħixu bħala nsara, jalla l-Lontana Marija li kif żgur se tagħmel tuħu ħsiebna li tolbuha l-protezzjoni tagħha u li tolbu biex aħna narfu tassew lil Ġesu. Din hija żgur ix-xewqa tal-Lontana Marija. U di se nofrija għal Sandro Malija, Gregory u Logan u għal benefatturi. Minħatana ħuti nħejruħna l-Qudies billi b'umiltà nduru lejn il-mulej u nitolbuh jaħfrilna in-nuqqasijiet kollha tagħna. U flimkien ngħidu nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti jiena ġnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bl-emin u billi ħallejt mirjieti tija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-Imqadsa Marija dejjem verġni li l-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Eħu tinfaħru lill-Alla. Glorja lill-Alla fil-oli tas-smawiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Inti li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Inti li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt talb tagħna. Inti li qiegħed fuq l-emin tal-Missier ħenna lina għaliex int waħdek Qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-Oli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti taqqat il-fidili tiegħek flimkien bil-femiet kollha tagħhom u tiġborhom rieda waħda bejniethom. Għamel li l-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid li inti twedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja il-qlub tagħna jieqfu fis-sod fejn hemm tassew il-għena bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Alla ta' ixandar l-Evanġelju tas-Saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart u djufija fost il-poplu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu telaq lejn Tir u Sidon.
F'dak iż-żmien, meta wasal fl-inħawi ta' Ċesarea ta' Filippu, Ġesu staqsa lid-disċipli tiegħu u għalilhom: min jgħidu n-nies li hu min il-bniedem? Huma weġbuh: xi wħud Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija, u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom min tgħidu li jien? Staqsihom. Qabel Simon Pietru qallu: int il-Messija minn Alla l-ħaj. U Ġesu wieġbu qallu: ħini int Xmon bin Ġona, għax mhux bniedem tad-demm u laħam u regdan, imma missieri li hu fis-smawiet. U jiena ngħidlek, int Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi, u s-seta tal-infern ma jelbux. Jien nagħtik l-infitaħ tas-saltna tas-smawiet. U kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smawiet. U kull ma tħol fuq l-art ikun maħluf fis-smawiet. Imbagħad id-disċipli tiegħu u ssihom biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li huwa il-Messija, il-kelma tal-Mulej. Nkun magħkom niċċelebraw din il-qudisa il-qajd bil-fer għaliex l-ewwel nett il-familja tiegħi għandha diversi rabtiet ma' Kemuna u ma' din il-kappella u jiena kultant żmien niġi ma' grupp ta' saċerdoti, anke kultant ġi anke l-Arċisqof tagħna ta' Malta u ngħaddu ftit jiem hawnhekk fuq Kemmuna dan il-post ta' paċi kbira, ta' sbuħija, post fejn terġa' ħnejtek tiġġenera, terġa' tiġġedded, post hekk fejn tieħu r-ruħ kif ngħidu mhux hekk, speċjalment fejn qed naħdem ngħix jiena f'Gżira, parroċċja sabiħa, hemm ħafna moviment ħanejtek, ħafna affarijiet għaddejjin, allura hawnhekk issib ħafna paċi u kwiet. Huwa pjaċir għalija għaliex qegħdin niċċelebraw l-Ewkaristija. L-Ewkaristija li hija r-ratti ħajr lill-Alla għal dak kollu li għamel magħna. Però huwa l-iktar pjaċir tiegħi għaliex qegħdin niċċelebraw il-festa tal-om tagħna Marija. Dan din l-istatwa tan sabiħa warajja ta' din l-om għażiża ta' kull wieħed u waħda minna. U din il-kappella hija ddedikata lir-ritorn mill-Eġittu. Jiena naħseb l-uniku kappella li hawn fil-Gżejjer tagħna m'hawnx oħra dedikata lir-ritorn mill-Eġittu. Kemm hi ħaġa sabiħa. Hija festa ta' pożittività, ta' ottimiżmu. Il-ħarba l-Eġittu kien mument diffiċli ħafna għall-familja mqazza, imma ovvjament ir-ritorn bħal meta tirritorna d-dar wara tkun eżiljat speċjalment tajjeb, huwa mument sabiħ immens, mument ta' ferħ kbir. U għalhekk qegħdin niċċelebraw anke din il-festa. L-om tagħna Marija fil-ritorn tagħha flimkien ma' San Ġusepp u ma' Ġesu turina li mara l-ewwel nett ta' fiduċja kbira, fiduċja falla. Għaddiet bħalma ddew Ġesu u Ġuseppi minn inċertezzi kbar. Meta inti titlaq pajjiżek mhux vaganza, mhux b'avventura, imma kostretti kif għandna diversi li jiġu f'pajjiżna dan l-istess mod, jiġu pajjiżna għaliex qegħdin jgħixu f'pajjiż fejn hemm il-perikli, fejn hemm id-batija, fejn hemm il-ġuħ, ma tmurx b'avventura b'ferħ, tmur b'ħafna inċertezzi. Kif forsi għaw anke fostna hawnhekk ma xawx nies li telqu minn pajjiżna fis-snin bikrin, mill-Gżejjer tagħna biex marru l-Awstralja, biex marru l-Kanada, marru l-Amerika, postijiet oħra biex isibu ħajja ġdida. Marija, Ġuseppi u Ġesu telqu din l-inċertezza kbira. Imma għarfu li Alla dejjem magħhom. Pass, pass. Alla qatt ma jħalli lil bniedem. U aħna
li nħallu lil Alla. Alla qatt ma jħalli lil bniedem. Marija wkoll turina li fil-ħajja mhux kollox nifmu, ma fehmitx għalfejn kellha taħrab, ma fehmitx għalfejn kellhom jgħaddu minn dik it-tbatija l-Eġittu, ma fehmitx ħafna affarijiet li għaddit minnhom f'ħajjitha, ħafna affarijiet. Imma baqgħet fiduċjuża għaliex għarfet li Alla hu dak li jmexxiha. Alla hu dak li jmexxina ħuti anke fl-inċertezzi tal-ħajja tagħna kollha jkollna, mhux hekk? Tibda taħseb, tibda tikber u tgħid se jiġri minni, se jkolli fil-ħajja, kif se ngħix, il-min se jkolli madwari, se jkolli nies jieħdu ħsiebi, se jkolli u jekk tkun żgħir mod, jekk tkun kbir mod ieħor. Ikollha kemm aħna jkollna dal-mumenti, imma Alla qatt ma jħalli lil bniedem u l-om tagħna Marija turina din il-verità li għarfet li Alla dejjem preżenti magħha. Meta Giuseppi ħolom, waħda mill-ħolmiet tiegħu, u Alla kelmu, l-anġlu qallu qum u t-tifel u lill-ommu. Għaliex? Marija dejjem marbuta ma' Ġesu, dejjem. Dija l-istorja tagħha. Ma nistgħux nifirdu lill-om tagħna Marija minn ma' Ġesu stess. U lill-ommu, lill-om u lit-tifel, dejjem flimkien. Għaliex Marija turina li il-vokazzjoni tagħha kienet li ġġor lil Ġesu u li tippreżenta lil Ġesu. U din hija wkoll il-vokazzjoni ta' kull wieħed u waħda minna, li aħna bħala nsara aħna rridu nġorru l-Ġesu f'qalbna f'ħajjitna kull fejn immorru. Inġorru l-Ġesu jfisser mhux biss li nafu li jeżisti u lew nitolbuh biss, dik hija importanti immens, imma li aħna l-ewwel net nirċievu l-Ewkaristija, li aħna nieħdu sem, nipparteċipaw fis-sagramenti, speċjalment is-sagrament tal-qrar. U li f'ħajjitna aħna nfittxu li nwasslu lil Ġesu għand ħadd ieħor. Tgħidu li kif? Billi tagħmel pritka? Mhux neċessarja, anzi, forsi l-ikbar pritka kif jgħid il-Papa Qaddis Pawlu VI mhijiex tal-kliem imma l-pritka tal-eżempju li aħna b'ħajjitna nuru il-Vanġelu, nuru lil Ġesu. Mhux bil-kliem nerġa' ngħid imma bl-emil, għaliex il-kliem jintesa, anke dak li qed ngħid jien issa ninsew mhux hekk, nistgħu niftakru, imma l-eżempju jkaxkar. U l-om tagħna Marija turina din il-verità, ma tantx kellha kliem, ma tantx tkellmet, imma l-eżempju ta' ħajjitha baqgħet hemm u għadna ngħixu l-eżempju tagħha sal-lum. Lura Nażaret, Marija tallimna napprezzaw is-sabiħ tal-ħajja, il-familja, il-ħbieb, id-dar fejn ngħixu. Forsi m'għandniex palazz, m'għandniex affarijiet forsi tal-lussu kbir, imma jiena ċert li kollha kemm aħna qegħdin għandna saqaf fuq rasna li napprezzaw dak li għandna. Fil-ħajja ma nistgħux ngħixu b'mod li ngħidu noqogħdu nħarsu lejn dak li m'għandniex. Jekk ngħixu hekk qatt ma nkunu ferħana. Marija kellha l-ferħ għaliex apprezzat dak li kellha. Il-ftit imma apprezzatu. Marija wkoll turina li Alla jmexxi permezz ta' bidliet fil-ħajja tagħna. Mhux kollox jibqa' l-istess, il-bniedem ma tantx iħobb ħafna drabi bidla, hawn min iħobb imma normalment il-maġġoranza tagħna inħobbu l-affarijiet jibqgħu l-istess għax inħossuna komdi, għax inħossuna siguri f'dak li hu ċert. Il-bidliet huma diffiċli, imma jseħħu, trid jew ma tridx fil-ħajja, il-bidliet jiġru l-ħin kollu. U Marija turina illi f'dawn il-bidliet Alla qiegħed hemm. Avolja Alla ma jtinix il-mappa sħiħa tal-ħajja, tal-mixja tal-ħajja, ma jtinix il-mappa sħiħa, ma nafux eżatt fejn se naslu, imma Alla jieħu ħsieb pass pass u jmexxina pass pass u qiegħed magħna pass pass. U Marija propju turina din il-verità.
Marija wkoll turina li l-ordinarju huwa importanti immens. Kultant naħsbu li rridu nagħmlu affarijiet straordinarji. Jekk tħares lejn il-ħajjiet tal-qaddisin, ħafna drabi hemm ftit minnhom għamlu affarijiet kbar. Straordinarji, vjaġġi u ġiri u kienu fundaturi u għamlu affarijiet enormi, straordinarji. Però ħafna mill-qaddisin m'għamlu xejn minn dan, għexu ħajja komuni, għexu ħajja normali. Il-Papa Franġisku għalinna b'mod ċar il-Qdusija ma tix tagħmel affarijiet ta' li jinħassu jinstemaw li jitkellmu fuqhom fuq l-aħbarijiet fuq il-medja soċjali. Il-Qdusija issir billi inti dak li għandek tagħmlu ħafna mħabba. U jgħid il-Papa Franġisku illi il-qaddisin min huma taħdejna l-ġarrin tagħna, ommijietna, nanniet, ġenituri, uliet, aħwa, ħbieb, nies li jaqduna, illi fis-sempliċità tagħhom qegħdin jagħmlu dak li Alla jrid minnhom. U Marija fil-ħajja ħanejtek ordinarja ta' Nazaret m'għamlet xejn straordinarju, ma nisimgħu xejn. Ma kienitx xi waħda ddur u u tibda xi għaqdiet u tagħmel u tibni xi knejjes, m'għamlet xejn minn dan. Għexet il-ħajja normali. U hekk niksbu l-Qdusija ħuti. Ma nix għalfejn naħsbu li rridu nagħmlu xi ħaġa straordinarja, imma kif kienet tgħid Santa Teresa ta' Kalkutta nafuha bħala Madre Teresa li dak li nagħmluh b'ħafna imħabba. U fl-aħħar Marija turina li nżommu f'qalbna ta' kollu illi Alla jagħmel magħna. Ejjew napprezzaw dak li Alla jagħmel magħna. Kultant nitolbuh mhux dejjem naqalaw dak li nixtiequ, però żgur li Alla jtina dak li neħtieġu. U tajjeb li fil-ħajja tagħna aħna napprezzaw dak li Alla jagħmel magħna. Kultant ma nindunawx, kultant ninsew. Imma anke l-fatt li qegħdin il-lejla, qegħdin hawnhekk. Il-fatt li għandna forsi saħħitna mhux 100% sebtaħat, imma li qegħdin hawnhekk li konna x'niklu, li għandna l-ħbieb, li għandna dak li neħtieġu. Kemm jieħu ħsiebna Alla kif ħaħsieb il-familja ta' Nazaret, speċjalment fir-ritorn tagħhom mill-Eġittu għan Nazaret. Għalhekk ejjew nitolbu l-mulej biex bl-interċessjoni ta' din l-om tagħna aħna nafdaw l-Alla f'kollox, nemnu fil-preżenza tiegħu kontinwa fil-ħajja tagħna, Alla qatt ma jħallina. Qatt. Jiena qatt ma nitolbu ngħidlu mulej tħallinix għax naf li mhux se jħallini, li nitolbu li ma nħallix lilu sewwa għax dik nista' nagħmilha, imma hu qatt ma jħallina u għalhekk ejjew bil-ferħ induru lejn il-mulej u bl-interċessjoni ta' din l-om tagħna nagħmlu dina it-talba tagħna. id-doni tal-għaqda u s-slim bi Kristu Sidna, il-mulej ma'kom. Nerfa nukna il-fuq, nizzuħħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex int fil-ħniena tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battilna lil ibnek il-waħdini biex jifdina
U rittu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra d-dnub biex hekk tħoffina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna miġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u fer kbir intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Alla tal-eserċti, ismewiet u l-art. Direk minn ġej fissem mulej u sanna fil-għalli tas-sma. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien jingħata biex minn rajħ ibati ħajl ħobs, ratti l-ħajl, qasam tal-intixxibli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħa il-kalċi, reġa' rat il-ħajl tal-intixxibli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxemret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmiet ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħol tilqana u qudiemek biex naqdu. Mill-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja imxejna mad-dinja kollha u hawnhekk miktura. Waqt taf li mħabba flimkien mal-Papa Ljum, mal-Isqof San Anton, l-Isqof Ċarles, il-Ministru u l-Poplu Pir Sittar. Ftakar mulej Sandro Maria, Gregory Logan, Benefatturi, il-Knisja, Rabat. Jogħġbok issejħilhom għal għandek multi. Daħħal il-mejtin kollha quddiemek fid-dawl tas-sem. Ħen għalina wkoll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirs tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi b'qazzhom Malla Marija, San Ġusepp, l-Apostli, il-qaddisin kollha li jerċa fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-din. Għamel li magħhom il-Faruk il-Saffuk Ġesu Kristu. Fi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ti bħala familja waħda, ċekk aħna tassew li l-istess missier ejjew nagħmlu nisqarru dan billi nitolbu t-talba li għandna Ġesu stess. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi salvnatek. Ikun it-tritejt kif is-sema hekk ta' fl-art. Obsna ta' kuljum matina llum, ħaffrilna l-nubietna għal ma naħfru l-minuħati għalina. La taħħalniex fit-tiġri, iżda eħlista mid-dejn. Eħlista nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebor ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna.
xinkunu ħilsa dejjem id-dunub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu li qed l-apposti tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn il-bidna żdaħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Ħati jaslim u l-aħda li inti fiha inti li tgħixu s-saltan għal-dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħhom. Inti nagħtu l-paċi li tgħixu. Tal-kant numru 10. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla qiegħda dak li reħħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Gesù fis-Santissimo Sagrament tal-Altar, imbirek l-Spiritu Santu Paraklitu, imbirka l-Kliro Malla Marija Santissima, imbirka l-Imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek il-Krut Glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-Anġlu l-Qaddisin kollha tiegħu.
issir